25 ta' Lulju, San Ġakbu l-Kbir, Apostlu, għex fl-ewwel seklu. San Ġakbu li jiġi ħu San Ġwan l-Apostlu kien magħruf bħala Ġakbu l-Kbir biex jingħaraf mill-Apostlu Ġakbu l-ieħor li x'aktarx kien iżgħar fl-età. Kien sajjied minn Betsajda fil-Galilija. Ġurnata waħda u uħuh Ġwanni kienu qed jistagħdu flimkien ma' missierhom Żebedew, meta Ġesu kien għaddej mill-inħawi u sejħilhom biex ikunu dixxipli tiegħu. It-tnejn ħallew lil missierhom ix-xbiek u kollox u marru miegħu. Lil dawn iż-żewġ taħwa Ġesu tom l-isem ta' Boanerges, jiġifieri uliet ir-rat, Mark kapitlu 3 vers 17, x'aktarx għax kienu fuq tagħhom, bħal meta darba qalu lil Ġesu, Mallem, irridu li dak li nitolbuk tagħtihulna. Darb'oħra meta s-Sammaritani ma laqgħux lil Ġesu dawn it-tnejn staqsuh, Mulej, tridx ngħidu lin-nar jinżel mis-sema u jeqridhom. San Ġakbu kien ma' San Pietru u San Ġwan meta Ġesu qajjem lit-tifla ta' Ġajru mill-mewt. Kien magħhom ukoll fit-trasfigurazzjoni ta' Ġesu fuq l-għolja tat-Tabor u wkoll fl-agonija ta' Ġesu fil-ġnien taż-zebbug. Tradizzjoni tgħid li wara t-tluħ tal-mulej Ġesu fis-sema, San Ġakbu mar Spanja jippredika l-Vanġelu. Kompostella hemm knisja famuża ddedikata f'ismu u hemm jingħatalu ġieħ mill-Akbar. Kien l-ewwel wieħed fost l-Apostli li miet għal Ġesu bil-qtuħ ir-ras fil-Palestina fis-sena 43 fi żmien is-Sultan Agrippa wieħed. Sa mis-seklu 9 Spanja tiftaħar lil fdal tal-Qaddis li huma jsejħulu Santiago jinsabu f'Kompostella u l-pellegrinaġġi lejn Santiago ta' Kompostella kienu saru famużi ħafna fi żminijiet tan-nofs. Fil-Gżejjer tagħna għandna diversi knejjes iddedikati lil dan l-Apostlu, fosthom dik tal-Belt Valletta, dik ta' Ħażabbar u dik tar-Rabat Għawdex. Qari mill-omeliji tal-Isqof San Ġwan Griżostmu fuq l-Evanġelju ta' San Mattew bit-titlu Issieħbu ma' Kristu fid-dbatijiet. Ulied Żebedew talbu bil-ħerqa lil Kristu qalulu, ħallina noqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fix-xelluk fil-glorja tiegħek. Ġesu rrid jurihom li ma kienu qegħdin jitolbu xejn spiritwali u li dik it-talba qatt ma kienu jiżguraw jagħmlu ilu kieku kienu jafu x'huma jgħidu. Għalhekk qalilhom ma tafux x'intom titolbu, jiġifieri kemm ħaġa kbira u tal-għaġeb li tisboq saħansitra l-istess qawwiet tas-sema. U żied jgħidilhom, għandkom ħila tixorbu l-kalċi li se nixrob jien u titgħamdu bil-magħmudija li biha se nitgħammed jien? Qalilhom, intom ġejtu tkellmuni fuq ġieħu glorja u jien qed inkellimkom fuq taqbit u għaraq, għax issa għandu mhux żmien il-premju u dik il-glorja tiegħi mhijiex se tidher issa. Il-ħajja ta' issa hi ħajja ta' taqtijat, ta' gwerer u perikli. Iżda araw kif staqsihom biex iwissihom u jħajjarhom, ma qalilhomx għandkom ħila tidħlu għat-taqtija, għandkom ħila xxerdu demkom, mela kif staqsihom, għandkom ħila tixorbu l-kalċi. Imbagħad biex jagħtihilhom aktar bil-ħlewwa żied jgħidilhom li se nixrob jien biex hekk jissieħbu miegħu jitħejjew aħjar. Il-kalċi sejjaħlu magħmudija biex jurihom x'tindif kbir kien se jsir fid-dinja. Imbagħad qalulu, għandna ħila. Qalbhom tħeġġed u minnu fih weduh, mhux għax kienu jafu x'inhuma jgħidu, iżda għax stennew li se jaqalgħu dak li talbu. U x'weġibhom Ġesu? Il-kalċi li se nixrob jien tixorbuh iva,
u titamdu wkoll bil-mamudija li biha se nitammet jien. Ħabbrilhom ġid kbir, fi kliem ieħor qalilhom il-martirju jkun jistħoqilkom u għad issofru id-dbatijiet li sembati jien, għax ittemmu ħajjitkom b'mewt qalila u f'dan tissieħbu miegħi. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew ix-xellug tiegħi din mhix ħaġa tiegħi li nagħtiha jien, imma hija l dawk li għalihom kienet imħejjija minn missieri. L-ewwel rfalhom qlubhom il fuq u mbagħad kompla jollihom, iwettaqhom biex jelbu d-dwejjaq kollha sakemm fl-aħħar wissihom fuq it-talba tagħhom. L-10 l-oħra meta semgħu daw inkurlaw għaż-żewġ taħwa. Qegħdin taraw kollha kienu għadhom imperfetti. Kemm dawk it-tnejn li rridu jaqbżu l-10 l-oħra, kemm l-10 li ġithom lejra għal dawk it-tnejn. Imma kif diġà qedtilkom, ħarsu lejhom wara li għaddew dawn il-ġrajja u taraw kif warbu għal kollox dawn il-fruwat minnhom. Dan l-istess Ġwanni li jista' xtaq post minn ta' quddiem aktar tard jibda jħalli dan il-post dejjem lil Pietru biex dan jitkellem u jagħmel il-mirakli kif naqraw fl-Atti tal-Apostli. U Ġakbu ma damx wisq jgħix għax minnu fih imtela b'ħeġġa kbira warrab minnu kull ma hu tal-art u ssieħeb ma' Kristu hekk mill-qrib li malajr ħal-mewt għalih. Mhux minnu li wieħed ikun qaddis, irid jitwiled qaddis jew irid ikun mingħajr nuqqasijiet. L-Apostlu San Ġakbu huwa eżempju l-aktar ċar ta' dan. Kien ta' karattru li malajr jixel, kellu demmu spont. Minkejja dan, meta Ġesu sejjaħlu, ħalla kollox u mar warajh, inbidel u sar qaddis. U int, qed tħalli lil mulej jagħmlek qaddis, qaddisa. Qiegħed jew qiegħda tgħin fil-ħidma tal-evanġelizzazzjoni. Titlob biex tkun aktar, biex aktar qlub jinfetħu biex jilqgħu l-kelma tal-ħajja bil-ferħ. Talba mill-Liturġija tas-Sigħat. O Alla ta' dejjem li tista' kollox. Int qaddist l-ewwel ħidmiet tal-apostli tiegħek bil-martirju ta' San Ġakbu. Wettaq u għen lill-Knisja tiegħek bl-istqarrija u l-ħarsien tiegħu. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.